Is-Sibt kien l-aħħar jum ta' votazzjoni fl-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. F'Każini Nazzjonalisti u fid-Dar Ċentrali, il-votazzjoni għalqet fl-4 ta' wara nofsinhar. Skont il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit sal-ġurnata ta' qabel kienu votaw aktar minn 3/4 tat-tesserati eliġibbli biex jivvotaw f'din l-elezzjoni, ikkontestata mill-kap Adrian Delija u minn Bernard Grech. Fil-fatt il-kap tal-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista qal illi sal-jum tal-ġimgħa kienu votaw 76% tat-tesserati. F'din l-elezzjoni spikka l-ġlied bejn iż-żewġ fazzjonijiet u l-battuti politiċi kienu aktar fuq in-nuqqasijiet fiskali u l-allegazzjonijiet seri fuq ras iż-żewġ kandidati milli fuq temi nazzjonali bħall-ambjent, l-ekonomija u l-immigrazzjoni. Din l-elezzjoni ġiet wara illi għall-Partit Nazzjonalista kien sajf jaħraq ieħor, fosthom voti ta' sfiduċja f'Delija min-naħa tad-deputati ribelli, mill-Kumitat Eżekuttiv u finalment il-biċċa l-kbira tal-membri tal-Kunsill Ġenerali li jażlu t-triq ta' elezzjoni ġdida għal kap Nazzjonalista flok vot ta' konferma f'Adrian Delija biss. Min hawn bdiet tellieqa bil-fazzjoni ta' Simon Busuttil iżżomm lil Teris Komodini Kakija li ħarġet onqa biex tkun kap tal-Oppożizzjoni biex tikkontesta u anki nżammet Roberta Metsola milli titfa' semha. Minflok il-fazzjoni ta' Busuttil imbuttat lil Bernard Grech biex ikun il-kandidat tal-establishment. Is-sondaġġi li saru fil-bidu tal-kampanja kienu favur Bernard Grech madanakollu meta sar magħruf li huwa kellu eluf ta' euro fi ħlasijiet pendenti mad-Dipartiment tat-Taxxa u tal-VAT, il-kampanja ta' Grech ħadet daqqa ta' ħarta. Bernard Grech kontinwament bida jiddefendi ruħu u saħansitra anki organizza kampanja ġbir ta' fondi imsejħa crowdfunding. Saħansitra il-medja indipendenti żvelat ukoll li ma kienx iddikjara 32,000 euro fi flus li daħħal tal-li laqa għandu studenti barranin li kienu ġew Malta biex jistudjaw l-Ingliż. Grech hawnhekk tefa' it-tort fuq l-iskola tal-istudenti. Min-naħa l-oħra Adrian Delija ħareġ jgħid li r-rapport ta' due diligence fuqu taħt ċertifikat tajjeb u li l-allegazzjonijiet fuqu li anki semmew minn deputati nazzjonalisti huma kollha gideb. Dan qalu anki jekk 3 persuni li ħadmu fuq id-due diligence tal-kandidati ilmentaw li meta ġew biex jarblu ż-żewġ kandidati għat-tmexxija nazzjonalista ma kellhomx biżejjed riżorsi biex inqabdu professjonisti oħra biex b'mod indipendenti jivverifikaw dak li qalu Adrian Delija u Bernard Grech infushom. Qalu li fid-dawl li huma mhumiex xi awtorità regolatorja ma kinux f'pożizzjoni li jitolbu informazzjoni minn xi entità lokali jew barranija. B'hekk huma kellhom jistrieħu ħafna fuq l-informazzjoni li ġiet mill-organi tal-istess partit u miż-żewġ kandidati infushom. Fil-fatt anki dwar Bernard Grech 3 persuni li wettqu due diligence qalu li dan ma tax l-istampa kollha dwar is-sitwazzjoni fiskali tiegħu fejn għamel snin twal ma jħallasx it-taxxa dovuta. L-inkwiet f'din l-elezzjoni qam ukoll fuq dibattitu li kellu jsir bejn iż-żewġ kandidati. Iż-żewġ timijiet tal-kampanji spiċċaw jiġġieldu hekk kif sar magħruf li t-tim ta' Bernard Grech kellem ġurnalista tax-Xandir Nazzjonali li oriġinarjament intgħażlet biex tmexxi id-dibattitu. Dan wassal għal kundanna anki mill-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista. Min-naħa l-oħra, Adrian Delija akkuża lil Bernard Grech li prova jinfluwenza u jimmanipula id-dibattitu wara li tant irreżista li dan id-dibattitu isir. Finalment sar dibattitu wara li kienu diġà ivvotaw nofs it-tesserati, b'naħa issikket lill-oħra u mimli battuti xejn komplimentużi bejn iż-żewġ kandidati li qed jaspiraw li jmexxu il-partit u jokkupaw kariga kostituzzjonali, dik ta' kap tal-Oppożizzjoni.